Fil-messaġġ tiegħu għall-miliet l-isqof ta' Għawdex Anton Tewma appella biex dan il-miliet ikun wieħed speċjali li fih nerġgħu niskopru sbuħija tal-familja tagħna. Dan il-messaġġ kien l-ewwel messaġġ tal-miliet bħala isqof ta' Għawdex għal Monsinjur Tewma fejn semma kif il-COVID-19 tella fil-wiċċ id-djufija tagħna l-kol, iżda fl-istess waqt għenna niskopru is-sabiħ li għandna. Il-pandemija ma ġabix biss diffikultajiet, imma għenitna nerġgħu niskopru l-ħafna sabiħ li għandna. Minħabba l-pandemija ma nistgħux noħorġu nieklu jew niddevertu kemm irridu, imma nistgħu norganizzaw aħjar l-ikliet fih dan il-familja tagħna mal-persuni l-oħra li ngħixu magħhom. Minħabba l-pandemija ma nistgħux nagħnqu jew inħallu lil min jannaqna kemm irridu, imma nistgħu nagħnqu u nitgħanqu mal-persuni l-oħra li ngħixu fl-istess dar. L-isqof kompla il-messaġġ tiegħu b'appella l kull persuna fil-familja lil ġenituri għalilhom jieħdu lil uliedhom ħdejn il-prasepju jagħtuhom bewsa ħajħossu li Alla jħobbhom filwaqt li l-żgħażagħ rakkomandalhom li jagħtuhom tabtipa fuq spallejhom biex jagħtuhom kuraġġ u biex jgħinuhom jarfu li Alla għandu fiduċja fihom. U tkellem ukoll fuq l-anzjani u l-vulnerabbli u tenna li ma nistgħux inwarbuhom. Dawk li qegħdin fid-djar tal-anzjani ħadnuhom magħkom bi kliem pożittiv u ta' kuraġġ, ċemplulhom sikwejt u tħalluhomx weħidhom f'dawn il-momenti fejn l-aktar li għandhom bżonnkom. Lil-missewġin u lil dawk f'relazzjoni l-isqof qalilhom biex ħobbu lil xulxin tassew u jħallu lil Alla iħobb lil persuna l-oħra permezz tagħhom filwaqt li lil dawk għaddejjin minn separazzjoni talabhom iħallu il-piki u l-konflitti warahom u jgħixu il-miliet fil-paċi għal ġid tal-familji tagħhom. Huwa għalaq billi fakkar li Alla ġie fostna bħala bniedem dajjef u l-karità li nagħmlu mal-batut inkunu qed nagħmluha ma' Ġesu bambin.